Il-ħaddiema tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali li bejn l-2000 u l-2007 skont il-paga ħalsu l-bolol imma xi raġuni dawn il-flus ma waslux għand id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali jistgħu serħu rashom milli huma se jitilfu xejn mill-pensjoni tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti spjega ma dan l-istazzjon kif xurilu numru ta' ħaddiema avviċinaw lid-Dipartiment tal-Finanzi tal-FSWS dwar bolol nieqsa. Huma għandhom il-payslip u probabbli l-FS3 illi kienet tajt illi il-bolla, il-National Insurance Contribution, kienet ġiet imnaqsa at source mill-salarju tagħhom, però kienu qed jgħidulhom illi ma kienitx qed tidher bħala mħallsa min-naħa tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Grixti spjega kif il-Fondazzjoni mill-ewwel tkellmet mad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali dwar dan. L-ewwel informazzjoni suġġerixxiet illi dawn in-nuqqasijiet saru bejn is-snin 2005 u l-2007 iżda irriżulta li l-problema kienet ilha snin u l-ammonti ilaħqu l-10 miljun euro. Id-Dipartiment ġie lura u għalilna l-problema hija ikbar għax tmur lura mill-inqas sas-sena 2000. Qed nitkellmu fuq madwar 400 impjegat, il-maġġor parti tagħhom għadhom jaħdmu magħna, hemm min irtira, hemm xi wieħed żgur li smajt bih illi m'għadux magħna, però tikkonċerna wkoll l-impjegati tal-Aġenzija Support li sal-2016 kienu jiffurmaw parti mill-fondazzjoni. Il-Gvern assigura bil-miktub li mhux se jbagħtu il-ħaddiema fil-pensjonijiet tagħhom u dwar dan il-każ inħattret inkjesta indipendenti mill-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali. Il-Gvern ħajassigura illi ħadd minn dawn il-ħaddiema kemm tal-FSWS u kemm tal-Aġenzija Support mu ħajitlef xejn mill-pensjoni u mu ħajitlef xejn mid-drittijiet tal-benefiċċji soċjali għax dana tista' taffettwalek anke pereżempju tkun bis-sick leave fit-tul u jgħidulek m'għandekx biżżejjed bolol.